Żgur li kull minn għandu għall-qalbu l-karnival, tmiem il-ġimgħa li għaddiet kien wieħed ta' diżappunt. Hekk kif nirien li ħakmu parti miż-żona industrijali ta' ħalfarrux erdu għal kollox tliet imħażen li fihom kien isir xogħol għall-karnival. Fortunatament ħadd ma weġġa' għaliex fil-ħin tal-inċident fl-imħażen ma kien hemm ħadd. Iżda minkejja li n-nirien ma ħallew l-ebda vittma, xorta waħda d-diżappunt fuq wiċċ id-direttanti tal-karnival ma jonqos. Snin twal ta' ħidma li spiċċaw fix-xejn. L-imħażen huma ta' tliet kumpaniji tal-karnival separati u jintużaw għall-bini ta' karrijiet. Is-sidien huma l-kumpaniji l-Leslie u tal-Beraq mill-Belt u Carnival Creations minn ħall-Qormi. Ġera l-lum s tlifna xat tal-familja, hej. Għax ħajjetna unek. Aħna tlaqna l-familja biex naħdmu għal-karnival, kullħat jafu. Ma nafsa naqbal najt, hej. Traġeg, għaffariet kena kollu, xie, makinizmu, hydraulik, karti, daw, fridges, gassijiet, għacċretire. Li t-imagina, biex taħdem, fabrika hej hemm ġew. Krejnijiet, lifters, li t-imagina hemm ġew. Tlifna kollu, xie l-lum. Kif anke jiġdu dawn il-filmati li nġibdu aktar minn 30 sija wara li beda l-ħruq, il-kaġun ta' dan kollu kien muntzel skart barra wieħed mill-imħażen, tant li sa' s-sibt war nofsinhar kien għadu jaqbad. Fil-fatt il-ħruq ta' dan l-iskart wassal biex qabad wieħed mill-imħażen, bil-konsegwenza li n-nar infirex u qeret l-imħażen l-oħra, u spiċċa biex qeret ukoll ħadd tal-aġenzija setqa. Dak kien il-ħobbi l-ikbar ħobbi li qatt kellna, ibsa biex terġa' tibda. Jien l-opinjoni tiegħi l-ispejjeż li kellna mhux jien kulħadd sħabi kollha jafu kemm dbati, kemm ma tarax il-familja. Iebsa, għalija iebsa biex terġa' tibda, ma nafx. Eluf kbar tlifna. Iżda interessanti l-fatt li minn barra l-karrijiet tal-karnival f'wieħed mill-imħażen kienet qed tinħema wkoll is-sorpriża tal-festa ta' San George fal-Qormi li jiskedata għall-aħħar ħadd ta' dan ix-xahar. Kull sena l-voluntiera fl-aqda mużikali soċju għaniċi kienu jinġabru fil-maħżen ta' Ronnie Borch u jaħdmu minn hawnhekk. Dak kull sena sezzjoni żgħażagħ stilieri konna nippreparaw proġett biex ikompli jkabbar il-brio ta' kull sena għal waqt il-Marċ. Li kien primarjament kien ikun fl-aħħar jum ta' tridu. Kif wieħed jistenna dan ix-xogħol jinvolvi ħafna ħin, sagrifiċċju u flus? Konna inna nippjanaw minn Jannar, iżda ix-xogħol imbeda f'April. Ovvjament wieħed jittix xi materjal li huwa f'ħafna differenti, bħal pereżempju injam, ħadid, ġablu. Ovvjament bdejna x-xogħol fl-aħħar ta' Prizori. U x-xogħol kien miexi ġmielu. Ħafna mix-xogħol li kien pjanat kien diġà lest. Fil-fatt wieħed tajb jgħid li kien hemm ħafna skultura magħmuna mill-ġabel u l-istang. U biex taxxaq din is-sena huwa l-25 anniversarju mitwaqqif ta' din is-soċjetà. Aħna dis-sena nagħlqu l-25 sena. Isom is-sorpriżi jinħolqu. Kemm ilu jisu badna l-era aħna. Darba pers li konna qed niċċelqu għadna qed niċċelebrhom fuq il-25 sena anniversarju. Kienet ħakkun xi ħaġa iktar spontanja, forsi iktar xi ħaġa li fejn kulħadd kien jiswed jistenna xi ħaġa li kien xi ħaġa kbira minn għandna sfortunatament. U minkejja li l-qrima ta' San George se jibqgħu mingħajr sorpriża fil-festa ta' din is-sena, xorta waħda ma qtajniex il-kurzità ta' x'kien qed jinħema f'dan il-maħżen. Forsi jekk il-bambi nirid ma toħroġ dis-sena li s-sena ħseb ifimli, forsi noħorġu iktar il-qudiem. U qoddim din is-sitwazzjoni li setgħet kienet waħda traġika kif fuq ġewwa kien hemm id-dilettanti kemm tal-festa kif ukoll tal-karnival, l-appell huwa wieħed biex tinstab soluzzjoni dwar postijiet adegwati u xieqa għad-dilettanti tal-karnival.
traġedja kbira ħafna u tletti mħażen kif qed taraw ħadu n-naru inqered għal kollox, daw m'hemmx prezza lihom, daw huma prezzabbli, l-affarijiet li jkun hemm ġo fihom daw huma affarijiet li jinxtraw minn sena l-sena u inti dejjem terma' minn sena l-sena u dejjem iżżid, hemm l-ufgwar ta' spezja traġedja. Ija naħseb jien issa l-stepping stone li għandna jkollna l-postijiet diċenti tagħna. L-postijiet diċenti dejjem ġew marbin tal-karnival, dejjem naħdmu bħalmettara ġo tinet tal-pjanċi, safety xejn, jiġifieri naħseb xellet l-ewwel bozza li għandu jsir xi ħaġa u jsiru dawn l-imħażen tal-karnival fejn aħna jkollna wkoll is-safety tagħna, fire exits, fire extinguishers u dawn l-affarijiet kollha. Għax ovvjament aħna nisna mitfogħin squatters biex naħdmu din il-festa li hu pjaċir bija l-poplu Malti kollu.